F'dawn l-aħħar ġimgħat tħabbru diversi inizjattivi f'dak li għandu x'jaqsam mal-qasam tas-saħħa. Pereżempju kien varat il-Master Plan dwar il-Mater Day, semma wkoll l-Isptar Tawdex saru tħabbru inizjattivi u investimenti fl-oqsma tal-IVF, tas-CT scans u anke riforma fil-kura tas-saħħa mentali. Llum ras imbras mal-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità attiva Ġo Etzina Bela, grazzi tal-li ġejt tal-programm ras imbras. Dawn l-inizjattivi kollha li semmejt jiena b'xi mod nixtieq li nidħol fihom matul dan il-programm, però jiena xtaqt nitlaq minn punt relatat mal-popolazzjoni u l-isptar Mater Day. Ġifieri fl-2008 meta fetaħ il-Mater Day, Malta kien hawn 413,000 ruħ. Din is-sena skont statistika tan Nazzjonijiet Magħquda qed miss il-536,000 ruħ, ġifieri qed ngħidu żieda ta' 123,000 ruħ f'16-il sena. L-infrastruttura tas-saħħa fil-pajjiż tul dawn is-16-il sena żdiedet il-pressjoni fuq għax kieku intomx qegħdin tħabbru dawn l-inizjattivi kollha. Kif se nassiguraw li dawn l-inizjattivi li qed tħabbru bħalissa jkunu tajbin għal 5 snin oħra meta l-popolazzjoni tkun tkompli tiżdied? Ġifieri pjan fit-tul x'għandkom? Iva, mela il-problema li għandna mhux biss li żdiedet il-popolazzjoni, imma jekk taħseb fiha mill-lat ta' mediċina, il-popolazzjoni żdiedet veru, imma l-età tal-persuni żdiedet ukoll. In-nies qed jgħixu iktar. Ekku, issa dik meta n-nies jgħixu iktar dik hija ċertifikat lil sistema tas-saħħa li hija tajba. Imma ovvjament meta n-nies qed jgħixu iktar qed joħolqu iktar sfida għal min irid jieħu ħsiebhom biex ikompli jagħti dejjem dik it-tip ta' kura tajba. Ħabbarna ħafna affarijiet għaliex is-saħħa hija propjament jigsaw puzzle, ġifieri fiha ħafna partijiet. Fiha l-parti tas-saħħa akuta, dak li għandu x'jaqsam mal-emerġenza. Fiha parti sostanzjali tas-saħħa kronika, ġifieri li persuna jgħix b'diversi kundizzjonijiet għal ħafna snin. Hemm ovvjament il-lat tas-saħħa mentali, hemm il-lat tal-kirurġija, hemm li aħna għandna ftit baħar bejn Malta u Għawdex, ġifieri hemm ħafna partijiet fil-ġikso u aħna qed nippruvaw nindirizzaw waħda waħda, imma nafu li jekk ma naqdux id-dots ma nkunux nistgħu noffru dik il-viżjoni holistika. Llum kulħadd jitkellem fuq xi ħaġa holistika. Fl-affarijiet kollha li semmejt li ma semmejtlix pereżempju riżorsi umani. Ġifieri jsir ħafna diskors li jisma' m'għandniex infermiera biżżejjed pereżempju, da diskors li ngħid 10 snin, 15-il sena, ovvjament jinġibu ħaddiema riżorsi umani minn barra, però jibqa' dejjem dak il-fattur tal-komunikazzjoni mal-pazjenti li jkunu f'sitwazzjoni li speċjalment ikollok pazjenti li huma anzjani li jitkellmu bil-Malti, jippruvaw jikkomunikaw bil-Malti. Kif se nħajru iktar Maltin jitlu f'dan is-settur? Ara, s'issa għadni laqqas biss missejt mal-infrastruttura. Inti saqsejtni fuq Mater Day u x'kbir biżżejjed. Le, mhux għandek raġun, marbutin ukoll, Ekku. Issa, jekk aħna ħanaħsbu fuq iż-żewġ binarji separati, infrastruttura mbagħad jiġi r-riżors uman. Ma taħdimx hekk, ġifieri għandek raġun 100%. Ir-riżors uman ħanibdew bit-tobba. Tobba Malta tipproduċi bewwet ieħor 150 tabib fis-sena. Magħhom hemm issa bewwet ieħor xi 50 mill-Università mill-Iskola Medika ta' Barts. Aħna qed nagħmlu dak kollu possibbli li dawn it-tobba nżommuhom jaħdmu magħna, qed nofrulhom karriera, vista, viżjoni fit-tul li jistgħu jaħdmu magħna u jibqgħu jaħdmu magħna għax fejn tidħol il-healthcare mhux biss ir-reklutaġġ huwa importanti, imma li inti iżżomm il-ħaddiem l-impjegat jaħdem miegħek. Ġifieri, inkwantu tobba naħseb li pajjiżna moqdisow. Fejn tidħol l-infermeriera, fejn jidħlu infermiera, ara, din is-sena ħankunu ingaġġajna xi 150 ners ġdid sa issa. U ovvjament dalwaqt ħajilħqu nurses ġodda u beħsiebna ningaġġaw jekk min issejjer żball. Xi 150-170 oħra. Ġifieri dawk diġà huma 300 ners ekstra din is-sena stess.
numri inkoraġġanti, pero tajdli biżejjed le, u għal-viżjoni li għandna li noħolqu iktar kapaċità ġewwa l-Isptar Mater Dei, li noħolqu iktar kapaċità fl-Isptar ta' Għawdex, u li noħolqu iktar kapaċità fil-units barra minn dawn iż-żewġ sptarijiet, m'għandniex biżejjed. Ir-raġuni hija sempliċi. Qisu x-xjenzi it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, mhux qed ikunu daqshekk imħajrin li jistudjaw. Ma baqgħux jattirawhom. Dik waħda. Għaliex forsi għax is-salarji ma jissodisfawhomx? Is-salarji hija parti minnhom, imma hemm din in-notion li tistudja x-xjenzi huwa diffiċli. Ħankun onest. Il-kimika, il-chemistry. Il-chemistry huwa suġġett li issa jien kien il-favorit tiegħi meta kon żgħir, imma illum il-ġurnata, naf għax għandi tfal ovvjament, il-chemistry qishom it-tfal jiskerħuh. Huwa diffiċli, meta tagħmel l-eżami ġib grades baxxi, allura jista' jkun li. Imma jista' jkun li għandek iż-żgħażagħ tal-lum li qed inifittxu impjiegi oħrajn li permezz tagħhom jagħmlu iktar flus ikollhom salarji aħjar. Ġifieri nafuhom l-industriji fejn is-salarji huma tajbin, ġifieri mhux jekk għandna bżonn iktar infermiera, jiena ħanpoġġiha b'mod faċli ta'. Ma jekk għandna bżonn iktar infermiera u infermiera tajbin mhux inħallsu aktar dan is-settur. Ara, meta qed nitkellmu fuq nursing, ejja ħan nitkellmu fuq l-istudenti. Diġà l-ewwel net ir-requirements biex xi ħadd jidħol l-università għal kors tan-nurses huma relativament faċli u wiesa'. Diġà in-nurses bħala studenti jieħdu benefiċċji li huma differenti minn ta' studenti oħra. Ovvjament dan huwa tajjeb biex nattiraw aktar. Il-pagi tan-nurses f'pajjiżna meta kkomparat ma' nurses f'pajjiżi ġirien tagħna bħall-Italja, l-Greċja, jikkumparaw tajjeb. Meta nikkumparawhom ma' pajjiżi nordiċi, ma nikkumparawx daqshekk tajjeb, ovvjament fejn għandek il-cost of living però huwa ħafna ola huwa ħafna ola minn Malta. Nixtieq infakkar li s-sena l-oħra sar ftehim settorali bejn il-Gvern u l-Union tan-Nurses u l-Wiebel u l-City Technicians ferrajna żidiet fil-pagi straordinarji. Ġifieri jiena naħseb li il-paga mhijiex l-unika ħaġa li hija importanti. Hija parti minnha. Hemm ovvjament garanzija ta' career progression, hemm is-sodisfazzjon. Imma fil-healthcare professions irid ikun hemm daqsxejn vokazzjoni. Ġifieri jekk jiena m'għandix ħajra l insir nurse, mu ħajmu l-ebda gvern, u l-ebda union, u l-ebda università iġġiel il xaħat isir nurse. Ħanet doktora fuq il-pjani li għandu l-gvern fuq Mater Dei, l-Isptar San Luqa, l-Isptar ta' Għawdex, x'intom tippruvaw tagħmlu eżattament? Tużaw aħjar l-infrastruttura eżistenti? Qabel xejn irridu nlaħqu mad-demand tal-popolazzjoni, jiġifieri dik hija. Dak li tlaqna fil-bidu. Imma t-tieni aħna l-obbligu tagħna lejn is-soċjetà tagħna hi li dejjem noffru servizz ta' kwalità għolja. Issa il-mediċina, l-kirurġija, l-ġinekoloġija u nista' nibqa' sejjer, dawn huma kollha speċjalitajiet li llum jinbidlu malajr ħafna. Jiġifieri aħna għandna sistema fejn is-saħħa hija b'xejn. Is-saħħa hija b'xejn ovvjament għax inħallsu t-taxxi, inħallsu n-National Insurance. Jiġifieri imma il-gvern li qed joffri dak is-servizz huwa obbligat li jimxi ma' żminijiet. Issa kulħadd jaf fil-bidu ta' dat deċennu kellna l-problema tal-COVID u jiena naħseb li pajjiżna akkwista ċertifikat ta' eċċellenza fil-COVID. Illum il-ġurnata tkellem in-nies fuq il-COVID, dak għadda u telaq. Aħna rridu dejjem inkomplu nofru viżjoni tal-futur u bil-fatti. Però qegħdin twieġbu għall-kritika pereżempju li tqum ta' spiss fuq l-emerzenza, d-Dipartiment tal-Emerġenza, fuq l-outpatients. Kun hemm kritika ta' spiss fuq dawn. Jiena qed ngħid, ovvjament jiena nitkellem ma' ħafna persuni, sew bħala tabib kif ukoll bħala politiku. Il-ħinijiet ta' stennija fl-emerġenza għala volja huma simili għal ħinijiet ta' l-emerġenza f'kull pajjiż ieħor,
Imma aħna tagħna naraw, jiena inut li ngħid isma' l-Ingilterra ġieli jdum 14-il siegħa jistennew biex isibu sodda. Jien mhux qiegħed l-Ingilterra, ġifieri inut li ħammur ngħid il-pazjent isma' l-Ingliżi u l-Iskoċċiżi qed jistennew bħalek dgergirx. Aħna ma nistgħux nagħmlu hekk. Għax dak mhuwiex il-mod kif titratta man-nies. Pereżempju raġel anzjan naf każ jiena ta' 86 sena, CT scan l-appuntament ħareġlu issa għal Jannar li ġej, għandu 86 sena. Ma ejja nitkellmu fuq l-emerġenza. Ma kollox marbut, le fl-aħħar mill-aħħar. Ekku, imma l-emerġenza aħna ħriġna bi pjan ta' kif naħsbu li nistgħu innaqsu l-ħinijiet ta' stennija. Nużaw l-assets kollha ta' pajjiżna sew pubbliċi u sew privati biex naqdu lin-nies ħanoħorġu b'kampanja aggressiva ta' edukazzjoni fuq xiġifieri tmur l-emerġenza. Għaliex tmur l-emerġenza u ma tmurx poliklinik. Aħna il-gvern lest li jinvesti fil-riżors uman qabel xejn u anke fil-privat biex innaqsu il-ħinijiet ta' stennija, imma nerġgħu niġu għall-ewwel punt. Jekk il-popolazzjoni kibret, ovvjament is-servizz tal-emerġenza ġo Mater Dei irid jikber ukoll. Kif irid jikber f'Għawdex eventwalment. Issa saqsejtni fuq CT scans, pazjenti dum jistenna biex natuh appuntament għas CT scan. Il-verità hija din, id-domanda għas CT scans hija enormi. Hija enormi. Huwa test illum relativament sempliċi. Meta kont għadni kif il-ħaq tabib 25 sen ilu biex tordna CT scan trid tgħaddi mill-kalvarju biex jaċċettaw li jien bħala tabib ordnajt CT scan u ma kontx nordnaħ jien, kien jordnaħ il-konsulent. Illum il-ġurnata CT scan nordnaħ liberalment. U hekk għandu jkun, u hekk għandu jkun. It-tlet CT scanners li għandna Mater Dei għaddejjin gas down il-ħin kollu, fil-ħinijiet tax-xogħol ovvjament. Ħriġna b'inizjattiva sabiex namlu aktar CT scans. Fil-fatt, fis-6 xhur li fadal sal-aħħar, 7 xhur li fadal sal-aħħar ta' din is-sena, b'investiment ta' 400,000 euro, ħankunu qed nużaw in-nies tagħna biex ġewwa Mater Dei u l-Isptar ta' Għawdex ovvjament, nużaw l-scanners f'ħinijiet tas-sara bil-lejl. Dawn jgħidulhom twilight sessions u aħna ħankunu nagħmlu 20 Mater Dei, 20 scan kuljum ekstra. Diġà nagħmlu 150. Daw għal-pazjenti li jkunu fl-isptar jew. Mena, ħanajdlek il-fokus ta' din l-inizjattiva huwa pazjenti li għandhom kanċer. Jew pazjenti li għandhom mar tal-qalb. Li dawn irrid ikollhom dawk li jgħidulhom time sensitive scans, jiġifieri jrid isir malajr fil-ħin li jikteb it-tabib. Aħna ħankunu qed nindirizzaw daw il-pazjenti. Imma ovvjament dan imbagħad ħajkollu effett fuq is-sistema kollha li inti qed tirrilassa is-sistema, ġifieri. Qed tillibera ċertu ħinijiet matul il-ġurnata jekk fimt sew u xek biex tużhom mal-pazjenti oħrajn. Irridu nżommu frasna wkoll li aħna jkollna scheduled 150 CT scan kuljum ikunu scheduled. Imma ovvjament imbagħad jidħlu pazjenti li għandhom bżonn is-CT scan dak il-ħin stess. L-urġenza. Aħna dik irridu kemm jista' jkun nevitawha li ir-rescheduling jgħidulu, dak qed nipprovaw nevitaw. Xtaqt timmiss ukoll il-kwistjoni tal-IVF l-inizjattiva li ħa l-gvern mal-privat propju f'dawn il-jiem li għaddew. Però l-mamres qed protet ġudizzjarju. Le tappella l-gvern biex iwaqqaf il-privatizzazzjoni għax ma saritx konsultazzjoni, per eżempju, xi twieġeb? Li ma saritx konsultazzjoni ħanibda bija ma jistax ikun. Iltqajt mal-mam u mal-unions l-oħra kemm il-darba il-pjanijiet tagħna l-unions jafuhom jekk forsi ma kontx tajjeb biżżejjed biex nispjega ruħi, dak ovvjament tortijaj, imma li m'hemmx komunikazzjoni dik ma naċċettajiex. Għax ħafna drabi iltqajna u plassek ovvjament hemm it-telefon, ġifieri jien m'iniex xi tip. Però spjega daqsxejn x'inhi ġifieri ovvjament qegħdin tippruvaw tilħqu iktar ġenituri prospettivi lebja din. L-IVF. Mela l-IVF aħna ġewwa Mater Dei għandna il-klinik tal-IVF, hemmhekk għandek strumentatura li ġiet mixtrija snin ilu, waslet biex tinbidel, irridu noffru servizz aktar ta' kwalità,
Sfortunatament, tul dal-aħħar sentejn, it-tenders biex tiġi mixtrija it-teknoloġija ġdida weħlu għal diversi raġunijiet. Issa aħna dal-ftit xhur ħdimna biex nisblukkaw dawk il-problemi ta' kontratti mad-dipartimenti ta' kontratti biex nipprovaw kemm jista' jkun ikollna din it-teknoloġija. Aħna nixtiequ li l-IVF Clinic ta' Mater Dei qed ngħidu nespanduha, nimmodernizzawha u nixtħula fiha teknoloġija moderna li l-professjonisti tagħna tal-gvern ikunu jistgħu joffru servizz ta' eċċellenza. Minn hemm ħanibdew, ovvjament biex nagħmlu dan, il-klinik trid tagħlaq. Ma nistax inżomm il-klinika għaddejja u x-xogħlijiet għaddejjin u l-equipment dieħel. Aħna nafu li bewwet wieħed rridu 6 xhur biex isir dan ix-xogħol. Ma jien m'iniex ħawwaqqaf is-servizz il-dawn il-koppji qed nitkellmu 650-700 koppja. Dak is-servizz ma nistax iwaqfu. Allura il-gvern wara diskussjoni fil-kabinet iddeċidejna li sa nonfqu 6 miljun euro biex il-dawn il-persuni kemm jista' jkun nilħquhom kollha. Ovvjament. U għalhekk daħal il-privat, għalhekk dan l-arranġament mal-privat. Ħajkolna. Minix ngħid li ħafna minn dawn il-koppji in-nisa jkunu qed jorbu lejn il-ħin li ma jibqgħux iktar eligibbli. Ġifieri dik diġà qiegħda fuq rasna. Allura m'hemmx ħin xitlef bażikament. Aħna bħala tobba nafu li iktar ma jgħaddi żmien inqas hemm ċans li ikun hemm suċċess. Ministru Ġewwatina Bela, grazzi ħafna mal-ħin skarilna, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, grazzi tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Ras Imbras din l-aħħar ġimgħa, grazzi tal-li kontu magħna, issibu dan il-programm ukoll u intervisti oħrajn fuq YouTube. Nsemmilkom.